Arin mill-Evangelju skont San Ġwan. Qabel festa tal-Għid, billi kien jaf Ġesù li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-Missier, u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabhom għall-aħħar. Kif kienu għall-ikel, Ġesù qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dar u rabtu ma' għaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxibli u jixxuttawmlu bil-fardal li kellu maqaddu. Wara li ħaslilhom saqajhom libes il-mantar u reġa' għad fuq il-mejda u qalilhom tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela hekk jien li jien il-mulej u li mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom, hekk tagħmlu intom ukoll. Ħamsi xirka huwa jum l-imħabba ippermettuli insejjaħlu dan il-mod. Il għaliex Ġesù f'din l-aħħar ikla li huwa jagħmel mad-dixxipli tiegħu qed jurihom verament l-imħabba tiegħu. Ma kienx se jerġa' jkollu ċans ieħor Ġesù ikellimhom lid-dixxipli. Kien l-aħħar mument u f'dan mument Ġesù rid jurihom verament il-qalb tiegħu. U allura jiena nissuġġerilkom li anke matul dawn it-tlettijiem li ġejjin kista jkun naqbdu il-Vanġelu ta' San Ġwan f'idejna u naqraw il-kapitli minn 13 sa 17 mal-ħames kapitli li normalment insejħulhom id-diskors ta' Ġesù tal-aħħar ċena. Aħna tal-Movument l-Istitut Sekolari Apostoliċi Sodali su il-lajċi li jsejħu il-Movument Pro Santitate nieħdu dan id-diskors bħala il-bażi ta' dak kollu li aħna nwettqu fil-ħajja tagħna. Għalhekk qed nissuġġerilkom il għaliex dawn il-ħames kapitli dan id-diskors ta' Ġesù bl-imħabba tiegħu titferrex fuq id-dixxipli tiegħu minn hemmhekk nistgħu nixorbu verament. Hija nsejħulu it-testment ta' Ġesù. Aħna normalment meta xi ħadd imut dan it-testment nkunu mxenqa biex naraw x'ħalla x'ma ħallix. Ġesù fit-testment tiegħu ħallilna l-ikbar ħaġa, l-imħabba kbira tiegħu, li tintwera f'żewġ sakramenti speċjali. L-ewwel is-sakrament tal-Ewkaristija. Ġesù li huwa preżenti fostna fl-Ewkaristija mqazza, il-ġisem u d-dem tiegħu, il-ħobs u l-inbit li jinbidlu għal klim tas-saċerdot waqt il-konsakrazzjoni fil-Qudisa jinbidlu fil-ġisem u d-dem tiegħu. U t-tieni sakrament li ħallilna propju huwa s-sakrament tal-ordni. Aħna bħala saċerdoti, aħna Kristu ieħor, aħna inwettqu il-missjoni ta' Ġesù, inwettqu dak li Ġesù għamel bl-imħabba kbira tiegħu lejn għall-nebni. U allura, ekku, għalhekk qed nagħmel dan is-suġġeriment jiena biex flimkien bħala dixxipli tal-mulej nisimgħu lil Ġesù, nitpaxxew bil-kliem ta' Ġesù u ngħixu bħalma qal id-dixxipli kif għamilt jien hekk intom tagħmlu ma' xulxin li aħna mid-diskors ta' Ġesù nitalmu, inġibu ruħna tas-sew ta' aħwa, inġibu ruħna bl-imħabba lejn xulxin, bl-imħabba lejn Ġesù, u riżultat ta' din imħabba li tirrenja bejnietna ikollna il-frott tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesù li hija il-ħajja bla tmim.